Il-Knisja mill-lat reliġjuż ma ssib xejn kontra l-idea ta' krematorju f'pajjiżna. Anzi tħoss li għandha tkun deċiżjoni personali tal-individwu basta dan jimxi skont it-tagħlim reliġjuż. Dan itqal minn Monsinjur Arċisqof Pawlu Cremona waqt laqgħa li kellu mas-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni tal-Proċess Amministrattiv Michael Farrugia. F'din il-laqgħa Michael Farrugia spjega kif l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA qiegħda fi proċess li toħroġ policy illi tirregola ċ-ċimiterji f'pajjiżna. Kien hawn li s-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia tkellem dwar l-idea ta' introduzzjoni ta' krematorju f'pajjiżna, xi ħaġa li kienet issemmit mod pożittiv fi żmien Gvern Laburista fl-1998 meta huwa kien Ministru tas-Saħħa. Matul din il-laqgħa ġew diskussi suġġetti oħra relatati bejn Stat u Knisja u li jaqgħu fir-responsabilità tal-uffiċċju ta' Michael Farrugia. Iż-żewġ naħat qablu wkoll li huwa fl-interess taż-żewġ naħat li l-ħidma relatata mal-uffiċċju konġunt għandha titħaffef. Michael Farrugia stqar li hija x-xewqa tiegħu li ħafna problemi li tħallew jakkumulaw għal snin twal u li jidher illi bir-ritmu preżenti se jieħdu 15-il sena sabiex jitlestew għandhom jiġu miftemin ferm qabel fl-interess tal-poplu u l-Knisja. B'hekk tkun konkluża u magħrufa x'inhi l-proprjetà kollha li għaddiet min-naħa tal-Knisja lejn l-Istat Malti. Punt ieħor illi tqajjem kien jikkonċerna il-MEPA fejn iż-żewġ naħat stqarru li għandu jerġa' jibda l-proċess tal-laqat dwar l-iskedar ta' proprjetajiet reliġjużi madwar Malta u Għawdex illi kien għamel gvern preċedenti fuq numru ta' knejjes. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia wiegħed illi huwa se jitkellem mal-uffiċċju tal-MEPA sabiex dawn il-laqat jissoktaw fuq il-parametri miftema fil-waqt illi flimkien jaħdmu sabiex jitħares il-patrimonju li jinsab fil-knejjes ta' pajjiżna.